Il-pulizija tinvestiga dak li huwa maħsub li kien allegat każ ta' beħ ta' droga li għal xi raġuni mar ħażin. Kienu għal-ħabta tal-10:30 ta' sitt filgħodu x'kien il-pulizija ġiet informata li hemm ġlieda fl-Eliqi li hemm fin-niżla illi tagħti għall-bajja tal-Mistra. Fuq il-post marru l-pulizija tal-mobile illi sabu żewġ tirġiel jiġru wara xulxin fl-Eliqi. Wara li wafquhom ir-riżulta illi Awċi ta' 30 sena miż-żebbuġ instab ferud b'daqqiet fuq rasu ikkawżati minn pala, waqt li l-Ingliż ta' 32 sena qed isofri minn daqqa ta' muż fuq naħa tax-xelluk ta' għonqu. Iż-żewġ tirġiel qed jinżammu għal kura l-isptar Mater Dei taħt qassa stretta tal-pulizija. Mill-ewwel investigazzjonijiet li għamlet il-pulizija jirriżulta li l-Ingliż mar il-Mistra b'karozza tal-kirit ta' tip Peugeot fejn iltaqa' mal-Awċi illi allegatament kien qiegħed vettura oħra ma' żewġ persuni oħra. Jidher li fħin minnhom inqal argument bejn iż-żewġ tirġiel bl-Awċi allegatament jagħti daqqa ta' fire extinguisher fuq il-windscreen tal-karozza tal-Ingliż li ma' fire extinguisher instab fi qrib. Kien hawn li l-pulizija temmen li l-Awċi allegatament aggredixxa lill-Ingliż Moose illi instab ma' ġenb il-karozza waqt li l-Ingliż minkejja li kien ferut ġera wara li ieħor pala illi wkoll instabet fil-viċinanzi. Il-vettura illi wasal biha l-Awċi ħarbet minn fuq il-post ftit momenti biss qabel waslu l-pulizija. Jidher li qabel telqet ħabta mal-karozza tal-Ingliż tant li l-pulizija tinvestiga daqqa friska illi instabet fuq quddiem tal-karozza u li ħallit roqa ta' żeba bajda. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mis-Superintendent Martin Sammut flimkien mal-Ispetturi Gabriel Milkallef, Michael Mallija u Antwan Ċilja. Il-Maġistrat Marcien Farrugia qed tmexxi inkjesta. Il-laqgħa li Lorenz Gonzi kellu mal-kumpanija Sargas inżammet mistura għal xhur sħaħ. Il-Prim Ministru tkellem għall-ewwel darba dwar il-laqgħa nhar l-Erbgħa fil-Parlament, meta kien konxju li jumejn wara l-kumpanija Norveġiża kienet se tagħmel pubbliċi l-pjani tagħha li tibni impjant tal-pajjiżna. Il-laqgħa saret 18 xahar ilu meta l-Gvern kien diġà ħadd deċiżjoni li jibni l-power station tal-BWSC li mhix se twassal għal roħs fil-kontijiet u li se tuża l-aktar tip ta' żejt li jinniġġes. Biex jiġġustifika l-għażla tal-BWSC fid-dawl tat-teknoloġija vantaġġuża li kienet offruta lilu minn Sargas, Lorenz Gonzi ftit tal-jiem ilu ipprova jpinġi din l-offerta bħala waħda antika li taħdem fuq il-faħam. Inkluż il-proposti li jinkludu li nużaw il-faħam, imma jidhirli illi l-Gvern tiegħi bħala preferenza m'għandux imur lura għal soluzzjonijiet li jużaw il-faħam anke jekk il-faħam huwa l-iktar irħis. Il-fatti iżdaw mal-kollox il-kontra, għaliex kif spjegawlu l-uffiċjali ta' Sargas, bl-impjant tagħhom Malta tista' tkun l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li ma jkollix emissjonijiet fl-arja. Dan minn barra l-istess uffiċjali spjegaw li t-teknoloġija użata minnhom twassal biex il-kontijiet tad-dawl ikunu jistgħu jorħsu bin-nofs. Fil-Parlament nhar l-Erbgħa Gonzi qal li fil-laqgħa ma' Sargas huwa talabhom biex jippreżentaw il-proposti tagħhom biex dawn jiġu studjati mill-esperti tal-Gvern. Sargas tajt li minn dak iż-żmien il-hawn iżda baqgħet ma semmet xejn. Il-kumpanija Norveġiża tajt li hija riedet twettaq studju dwar il-vijabilità tal-proġett tagħha flimkien mal-Ena Malta. Fi kliem il-kumpanija Sargas kollox weħel fuq livell politiku. Nhar l-Erbgħa fil-Parlament iżda Lorenz Gonzi saħaq li qatt m'għandux parir tekniku favur l-impjant ta' Sargas. Imma nenfasizza li għaddi sal-lum mingħajr parir tekniku favorevoli. Id-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru tistuna għax Sargas diġà għandha impjant fil-kapitali Żvediża Stokkolma bħal dak li qed tipproponi li tħaddem f'pajjiżna. Il-fatti li ħarġu fl-aħħar sigħat jikkonfermaw li kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jeżistu numru ta' possibilitajiet biex il-proposta li gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl titwettaq. Miġdiet jitfaċċaw każi oħra ta' scabies wara li fl-aħħar ġimgħat din l-infezzjoni inxterdet f'bosta skejjel u fost numru ta' tfal u adulti. Dawn kellhom jikkuraw ruhom permezz sangwenti fil-waqt li ħafna mit-tfal ma marrux l-iskola biex ma jkomplux ixerdu l-infezzjoni. Il-ġimgħa fil-għaxija l-awtoritajiet tas-saħħa ħarġu stqarrija jgħidu li kienu żviluppaw każi ġodda ta' scabies fl-isptar Monte Carmeli. One News huwa infurmat li kien hemm aktar minn 15-il każ ta' scabies f'dan l-isptar. L-awtoritajiet irrimarkaw li kienu ttieħdu l-azzjonijiet neċessari biex is-sitwazzjoni tkun ikkontrollata. F'kummenti dwar il-każi ġodda, il-Ministru tas-Saħħa Joseph Kassar dalgħodu fuq ir-radju qal li m'għandniex għalfejn inkwetaw għaliex din l-infezzjoni ilha fostna żmien twil. L-iskejbiż ukoll ilha magħna minn żmien il-brodu.
Irridu nkunu ċari li aħna fi żminijiet aħna sirna iktar konxi tal-kundizzjonijiet tagħna. Il-Ministru qal ukoll li sa fejn jafu l-inċidenza ta' din l-infezzjoni f'Malta ma żdidiċ tul dawn l-aħħar xhur. L-ammonti ta' scabies ma żdidux matul is-sena. Jiena sa fejn jiena meta ħadna parir minn id-dermatologu ma jidirx li kien hemm xi żieda sostanzjali. Fid-diskors tal-budget, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech ħabbar illi l-Gvern se jkun qed jibni faċilitajiet sportivi ġewwa u biswiet l-iskola sekondarja ta' Santa Venera. Eżattament, l-iżvilupp se jsir fl-LEI ta' Warajja. Hemm ħsieb li parti minn dan l-iżvilupp ikun biex jinbena ground tal-futbol sabiex fih jintlabu il-partiti ta' l-MFA, imma hemm ukoll il-ħsieb illi jintuża wkoll għal taħriġ mit-tim ta' Santa Venera Lightnings. Fil-preżent it-tim tal-futbol ta' Santa Venera Lightnings m'għandux post fiss fejn jitħarreġ. Sal-lum kienet jagħmel użu mill-ground tal-Istitut ta' San Giuseppe. Jidher iżda li dan il-post mhux se jkun iktar disponibbli għall-klabb minħabba proġett li trid tagħmel il-Knisja. Bejn l-2007 u l-2008 il-klabb ta' Santa Venera Lightnings irċieva 50,000 euro mill-Ministeru tal-Finanzi bħala fondi mill-Good Causes Fund. Itqal illi l-flus ingħataw għal xogħol strutturali, restawr tal-faċċata tal-klabb, kif ukoll titjib ta' dressing rooms u xogħol fuq il-pitch tal-futbol fejn jitħarġu. Fil-budget tħabbar proġett speċifiku għal Santa Venera Lightnings. Fl-2012 se nibdew ukoll il-bini ta' skola sekondarja ġdida tal-bniet ġewwa Ħall-Kirkop u faċilitajiet sportivi ġew biswit l-iskola sekondarja ta' Santa Venera. Dan qed isir b'investimenti ieħor da' 9 miljun euro. Tonio Fenech, illi ħabbar dan il-proġett tal-ground biswit l-iskola sekondarja ta' Santa Venera, huwa il-President Onorarju tat-tim tal-futbol ta' din l-istess lokalità, is-Santa Venera Lightnings. Fl-istess ħin, il-President tal-klabb huwa Colin Kalleja, li huwa wkoll il-kap tas-Segretarjat fil-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech. Il-ground tal-futbol il-ġdid ippjanat f'Santa Venera mistenni jkun jesa mal-1500 spettatur illi se jinbena fil-konfini tal-iskola sekondarja il-kulleġġ ta' San George Preka u fl-LEI ta' wara fiż-żona tar-Rabbat minn fejn sal-lum jinħaraq in-nar tal-festa. L-MFA ikkonfermat ma' One News li l-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada għadditilha pjanti relatati ma' dan il-proġett. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni min-naħa tiegħu ikkonferma li fost ix-xogħol ippjanat f'Santa Venera hemm dak ta' ground tal-futbol taħt ir-responsabilità tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada. One News jinsab informati li l-Kunsill Lokali ta' Santa Venera qatt ma ġie konsultat dwar dan il-proġett, bl-iskuża li l-post jinsab fil-konfini tal-Ħamrun. Madankollu One News jista' jikkonferma illi mal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun ukoll ma saret l-ebda konsultazzjoni.